L-isparatura f'Witilajn kienet seħħet għall-ħabta tas-7 ta' filgħaxija nhar il-ħamis 15 ta' Marzu. F'din l-isparatura kien inqatel Kevin Gatt magħruf bħala Żibġi waqt li kien ferud b'mod serju ħafna Steve Zammit. Dwar dan il-każ kien tressa l-qorti Joseph Kutajjar ta' 45 sena magħruf bħala Lion. Sal-lum Kutajjar kienet jiġi mixtli bil-qtil ta' Gatt u bil-feriment ta' Zammit. Kien mixli wkoll li kellu fil-possess tiegħu arma tan-nar u munizzjon mingħajr liċenzja tal-Kummissarju tal-Pulizija u li seraq arma tan-nar, munizzjon u xi affarijiet oħra. Kutajjar qed jinżamm taħt arrest preventiv. Steve Zammit kien ilu jinżamm fit-taqsima tal-kura intensiva tal-Isptar Mater Dei f'qagħda kritika sa minn dakinhar tal-isparatura. Tard l-4 filgħaxija l-Pulizija fi stqarrija qalet li Zammit kien tilef ħajtu. Il-Pulizija qalet li l-investigazzjonijiet tagħha għadhom għaddejjin ukoll. Mhux magħruf jekk Kutajjar issa hux ser ikun akkużat ukoll bil-qtil ta' Zammit.